ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'armi ftuħ. Daħlet ommu wildet jiben, qalbi l-bejjem li saħnu. Dik l-om f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid. Ex fil-faqar fid-batija, rrit jinħebba l-aqwa sid. Qalbi l-foqra u li misejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Marija Terez, Giuseppe u Dum Manuel Camilleri. Llum il-Knisja tagħmel il-festa tal-martri innoċenti. Kif se nitolbu anke llum liturġija, hekk dawn it-trabi għalkemm għadhom ma jafux bi Kristu, imma bil-martirju tagħhom huma xhieda tal-miġġa ta' Kristu. Jew nitolbu biex aħna wkoll, aħna li nafu bil-miġġa ta' Kristu, f'dak kollu li nagħmlu nkunu tassew xhieda ta' Kristu fil-kliem u fil-għemil. U b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, partikolarment meta tajna xhieda kontrarja għal dak li aħna nemmnu, jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtek mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni, Kristu ħniena. Inti il-ferħ u lejna ta' dawk li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla f'dan il-jum it-trabi innoċenti martri xandru it-tifħir tiegħek mhux bil-kliem iżda bil-mewt tagħhom. Għamel li jilfida li nistqarru b'fomna nuruha wkoll bl-imġieba ta' ħajjitna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, din hi l-aħbar li smajna minn għandu u li qegħdin inxandrulkom. Li Alla u dawl u ebda dlamma m'hemm fih. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl, kif inhu fid-dawl hu stess, aħna nissieħbu miegħu flimkien. U d-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidilu ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażin.
Jekk ngħidu li ma dnibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kemmtu ma tkunx fina. U liedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier lil Ġesu Kristu, il-Ġust, u hu jħallas għal dnubietna. Mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ħajjitna ħelset miġbiek. Nirrispondu, ħajjitna ħelset miġbiek. Li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies, ħajjin kienu jibilgħuna meta nxtelu blada balina. Inwieġbu, ħajjitna ħelset miġbiek. L-ilma kien jerriqna, il-wied kien jgħaddi minn fuqna. Minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Inwieġbu, ħajjitna ħelset miġbiek. Ix-xibka tqattet u aħna ħrabna. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Inwieġbu, ħajjitna ħelset miġbiek. Inqumu għall-Evanġelju. Lilek, o Alla, infaħru. Lilek bħala mulej nistqarru. Lilek ifaħru mulej, il-qtajja tal-martri rebbieħa kollha bjuda. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta telqu il-maġi, der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu: Qum, ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħamijew lit-tifel l-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Erodi imbagħad, meta ra li l-maġi kienu daħku bih, inkorla bi sħiħ u bagħat joqtol f'Betlem u fl-imħawi kollha tagħha l-tfal subien kollha minn sentejn l-isfel, skont iż-żmien li sar jaf minant il-maġi. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: Frama instema leħen, biki u l-fieq kbir, Rakele tibki lill-ulieda u ma tridx min ifarraġa għax m'għadhomx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Isqof Sant Quod Vultus Deus li naqraw fil-liturġija tas-sijat illum. Fuq din il-ġrajja jikkummenta hekk dwar Erodi. Il-maġi xandru it-twelid tas-sultan u Erodi tħawwat. Rid joqtlu biex ma jitlifx is-saltna. Kieku wemmen fih, kien jista' jserraħ rasu mis-saltna tiegħu tal-art u kien saltan għal dejjem fil-ħajja l-oħra.
U jkompli jidħol qisu fid-dialogu ma' Erodi u jgħidlu: U ma ġiex biex ikeċċi lilek, imma biex jeleb lix-xitan. Int ma fimt xejn minn dan. Min għalik se tgħix ħajja twila, jekk il-ħsieb tiegħek li seħħ, int li rid teqret lill-istess ħajja. Kemm drabi jeżjes fil-ħajja tagħna ta' kuljum aħna nirraġunaw bħal Erodi. Naħsbu li il-mulej ġej biex jieħodli xi ħaġa. Naħseb li il-mulej ġej biex jassarni, biex jikmanda fuqi. U ma nintebaħx li il-mulej huwa l-awtur tal-ħajja u jrid il-ħajja vera fija. Il-mulej ġej biex jeqret il-dak li jeqret lili u lilek, id-dnub. U mhux biex jeqret lili. L-iżball ieħor ta' Erodi fejnu. U ħafna drabi aħna għalhekk ukoll nisbaljaw. Inti ħsibt minn għalik li se tgħix ħafna. Kemm drabi norbtu ħajjitna ma' din l-art. B'kaġun li jinjassru jew inweġġgħu lill-oħrajn. Nsemmi biss eżempju wieħed. Kemm weġgħat għandna fil-familji sempliċement minħabba ftit wirt. Għalfejn dan? Għax nirraġunaw bħal Erodi. Naħseb li dak li se niret ħajjibqa' tiegħi. U ma nintebaħx li dak li ħaniret huwa wirt li ma ħdimx għalih jien. Imma huwa frott id-tbatija tal-ġenituri tiegħek jew għad-dirittura ta' bużnannuk u tal-annuk. U ma nintebaħx li dak li ħanirċievi ħaniret irrid inħallih warajja. Dan x'wassal eżjes? Wassal biex Erodi ma jarafx lil Kristu. Il-maġi li huma meqjusin bħala studjużi tal-astronomija orri efrejjiet, il-Papa jgħidilna għax tbaxxew, għax kienu umli għarfu lil Kristu. Erodi ma jarafx lil Kristu għax ma jitbaxxax, għax jibqa' mkabbar b'dak li għandu, għax jaħseb li fidejh hija d-dinja. Kif ħafna drabi aħna anke ma' xulxin nagħmlu l-istess żball. Ejjew nitolbu l-mulej din il-grazzja. Ejjew nitolbuh li jdawwal il-ħajja tagħna u li jenna biex dak kollu li għandna ma norbtux qalbna miegħu, imma narfu nużawh għal ġid tal-oħrajn biex ngħinu lill-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inresqu it-talb tagħna quddiem Alla l-Missier sabiex permezz ta' ibnu l-ewwel wieħed fost l-innoċenti kollha
id-batija ta' tant bnedmin blaħtija tkun ta' fejda għad-dinja kollha. Nitolbu u ngħidu, Mulej, inti fdejtna b'demmek, Mulej, inti fdejtna b'demmek. Nitolbu sabiex il-Knisja ix-xandar bla għeda l-aħbar tal-Evanġelju, l-Evanġelju tal-ħajja u tal-imħabba. Nitolbu sabiex il-mexxejja tad-dinja iħabirku ħalli jieqaf il-qtil bla qatt ta' tant trabi innoċenti fil-ġuf tal-om. Nitolbu għalina il-koll biex narfu norbtu qalbna mhux ma dak li jew tad-dinja, iżda miegħek Mulej Ġesu, u narfu naqduk u nservuk f'ħutna li jitolbuna l-għajnuna. Nitolbu min dan is-santwarju tiegħek tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk Mulej tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla tal-ħajja, ilqa' fi ħdanek il-vittmi innoċenti tad-dinja kollha, bħalma lqajt fis-sema li trabi innoċenti ta' Betlem. Għati lilna li nagħtu xhieda tiegħek quddiem kulħadd b'dak li nemmnu nistqarru u ngħixu. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerta li qegħdin jagħmlulek il-qaddejja tiegħek u b'dawn il-misteri tas-sema naddaf lil fidili li jaqduk minn qalbhom bħalma bihom ukoll tiġġustifika lil dawk li jkunu għadhom ma jafux jaqduk bi Kristus Siedna. Il-Mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta il-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Imbierek bil-ġej f'isem il-Mulej Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajh ibati,
bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin koll li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Ejjew, ja anġli mis-sema mija, taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħnina, bambin sabiħ u ħelu ili niġu bennina. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Ejjew wara, jaf kem faqar f'kem dbatija, is-sitta kollox twiled bina Alla il-Messija. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Nitolbu. Mulej, aħna l-qaddejja fidili tijek, tarbinna fil-festa ta' trabi innoċenti martri. Kattar fina l-frott ta' salvazzjoni, bħalma fġieħ it-twelid ta' ibnek. Oġbok tilqa lil dawn it-tfal fil-glorja tas-sema, meta kienu għadhom żgħar biex jistqarruk bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejdu tliet avamarijiet hekk impoġġu quddiem għajnejna dawk il-persuni jitfajliet kollha li sejrin isiru ommijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O lejl ta' skit, lejl tal-miliet, lejl aziz, lejl qaddis, dawlet is-sema il-kewma li-ddit, ħabret li l-fidwa tal-bniedem inbdiet. Kristu għamħabba bla